Matul is-sena 164 sewwieq tilfu l-liċenzja tagħhom għal xarejn wara li akkumulaw 12 punt fuq diversi kontravenzjonijiet ta' traffiku. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport Ian Borch sena wara li l-Gvern beda jħaddem sistema ta' penali tal-punti fuq il-liċenzja tas-sewqan. Mhijiex xi deċiżjoni li l-Gvern kien popolari fuqha, jew xi deċiżjoni li rebħitu l-voti, però l-importanti huwa li nsalvaw il-ħajjiet. U kkomplementat ma' dawk l-inizjattivi żidna anke n-nies illi jinfurzaw, in-nies illi jikkontrollaw fuq it-toroq tagħna, fadal ħafna xi jsir. Il-Ministru Ian Borch iltaqa' ma' uffiċjali ta' Transport Malta u l-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-toroq li l-erba' filgħodu saħħu fuq l-importanza li waqt li l-pubbliku jkun qed jiddeverti iħarsu ħajjithom biex min se jsuq ma jixrobx. F'dawn iż-żminijiet ta' festi, mill-ħamis, uffiċjali ta' Trasport Malta se jkunu fit-toroq Maltin iwaqfu lis-sewwieqa biex jaraw jekk humiex taħt l-effett tax-xorb. Uffiċjali ta' Transport Malta se jwaqfu wkoll lis-sewwieqa tat-taxis u tal-vannijiet sabiex fost oħrajn jaraw li għandhom id-dokumenti meħtieġa sabiex jabbu lill-passiġġieri. Iċ-Chairman tal-Kunsill tas-Sigurtà fit-Toroq Pier Vella kellu messaġġ ċar lill-pubbliku li anke jekk se jieħdu grokk wieħed biss m'għandhomx jisuqu. Tajb nispeċifikaw ukoll li l-liġijiet fejn tidħol il-breathalyzer frar tas-sena li għaddiet tbaxxew għal 0.2, jiġifieri din kważi il-limitu l-inqas li wieħed jista' jkollu fil-kamp tal-Ewropa. Aħna din ngħidu bħala Kunsill, isma' jekk inti tixrob tħares lejn il-karozza. Transport Malta u l-Kunsill tas-Sigurtà fit-Toroq qegħdin iqasmu wkoll lill-pubbliku testijiet tal-breathalyzer. Iżda mhux biss, għax f'dawn iż-żminijiet ta' festi qegħdin iqasmu wkoll il-minspajs lis-sewwieqa fit-toroq. Aktar minn hekk il-pubbliku jista' jipprova nuċċali b'teknoloġija ġdida li permezz tiegħu jara lilu nnifsu kif ikun meta jkun fis-sakra. Da fil-fatt meta persuna tilbsu iħoss jara l-effett ta' wieħed ikun jgħid fis-sakra. Issa li għandek tajjeb li moħħok ikun jgħid san meta tkun taħt l-influenza tal-alkohol moħħok ma jkunx jgħid. U effettiv għax dak li jkun in-nies jissorprendu ruhom. Intant, kumpanija tal-avjazzjoni rreġistrata Malta, Airx, tat lil Transport Malta Gear tat-tim tal-futbol tal-Brażil iffirmat mill-plejers Brażiljani. Dan hekk kif din il-kumpanija waslet lil plejers għat-tazza tad-dinja. Il-Gear tal-futbol mara l-irkant u l-flus miġbura minnu marru għal Blue Light Foundation, fondazzjoni li twaqfet mill-kuntistabbli Simon Xkembri sabiex jagħtu għajnuna lil ħaddiema li jaħdmu fil-forzi tal-ordni f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.